Ta' kitba u poezija tul din tmiem il-ġimgħa fil-Kavallier ta' San Ġwan fil-Birgu. Grupp ta' poeti, prożaturi u anke mużiċisti se jingħaqdu fil-Festival Mediterranju tal-Letteratura. Il-qari jkun l-aktar bil-Malti u bl-Ingliż, iżda jintużaw ukoll il-lingwi tal-kittieba differenti li ġejjin minn pajjiżi madwar il-Mediterran. Servizz. Biss minn Malta l-kittieba li se jieħdu sehem fil-festival li se jsir bejn il-lejla u s-sibt fil-Kavallier ta' San Ġwan fil-Birgu. Ġejjin minn pajjiżi differenti bħal Marokk, Spanja, il-Portugal, mir-Repubblika Ċeka, l-Italja u anke minn Gaza. L-awturi jiltaqgħu flimkien jiem qabel, jgħixu flimkien għal ġimgħa sħiħa fejn jintroduċu x-xogħlijiet tagħhom lil xulxin. Mbagħad jippreżentawhom lill-pubbliku matul il-festival. Hemm raġuni oħra valida għaliex qed nagħmlu dan il-laboratorju ta' traduzzjoni u dan il-festival, għaliex l-awturi Maltin ikun hemm l-opportunità li x-xogħol tagħhom jiġi tradott għal ħafna lingwi u apparti jekk jiġi wkoll ippubblikat b'lingwi differenti f'pajjiżi differenti. Din hija r-raba' edizzjoni ta' dan il-festival. Se jinkludi qari ta' proża u poeżija b'siltiet akkumpanjati minn mużika u anke intervisti dwar il-letteratura.